Għawissu xemx taħar u x-xita tmissu jgħid il-Malti għalkemm għalissa ħlif xita taraq mhux ser nesperjenzaw. Is-sibt li ġej mistennija tkun l-aktar ġurnata sħuna tal-ġimgħa b'temperatura ta' 36 grad tant li għal dakinhar l-Uffiċċju Meteoroloġiku diġà ħareġ twissi oranġjo. Fil-ġranet ta' wara kif jibdew il-vaganzi ta' Santa Marija, it-temperaturi mistennija jibqgħu qrib il-35 grad bit-twissijiet għal pubbliku jistgħu jiġu estiżi anke l-ġimgħa d-dieħla. It-temp għas-7 ijiem li ġejjin ser jibqa' dejjem xemxi u sħun kif l-arejjex marbuta ma' dan iż-żmien li joffru xi ftit del mix-xemx qalila ta' Awwissu għadhom jidhru l-bott. Anke r-riħ ser ikun kalm ħafna u mhux mistenni joffri wisq serħan misħana. Dawn it-temperaturi sħan qed ikunu kkawżati minn firxa ta' pressjoni għolja illi bħalissa tinsab mifruxa fuq iċ-ċentru tal-Mediterran u l-Libja. Minkejja dan sa issa ma jidirx il qegħdin nidħlu fit-tieni mewġa ta' sħana kif it-temperaturi mhumiex mistennija jaqbżu is-37 grad għal 3 ijiem konsekuttivi jew aktar. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ jibqa' jsegwi l-avviżi li jinħarġu mill-awtoritajiet tas-saħħa, partikolarment biex jevita x-xemx diretta għal ħin twil, jixrob ħafna ilma u jieħu ħsieb persuni vulnerabbli, partikolarment l-anzjani u t-tfal. Intant tqarrija tal-ajruport ikkonfermat li x-xahar li għadda ġab miegħu mewġa ta' sħana ta' 7 ijiem bejn is-16 u 22 ta' Lulju, temp li kien kważi 3 gradi aktar sħun minn norma klimatika. Fl-eqqel tal-mewġa ta' sħana, l-Uffiċċju Meteoroloġiku kejjellu la temperatura li qatt tkejlet matul ix-xahar ta' Lulju, jiġifieri dik ta' 43.3 gradi Celsius u għall-ewwel darba fir-rekords tal-Uffiċċju Meteoroloġiku it-temperatura qabżet 42 grad għal 3 ijiem konsekuttivi. Anke t-temperatura medja fuq il-baħar kienet 3 gradi ogħla minn norma klimatika.